Il-mobilità ta' ħaddiema minn post tal ieħor, iż-żieda fil-prezzijiet tal-proprjetà u kompetizzjoni mis-settur pubbliku huma fost ir-raġunijiet li qed iwasslu għal talbiet għal żiediet fil-pagi u bidliet fuq il-post tax-xogħol. Dan ħareġ minn stħarriġ fost 450 kumpanija magħmul mill-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem u r-riżultati kienu ppreżentati waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-kumpaniji fl-istħarriġ operaw f'diversi setturi u f'diversi daqsijiet minn SMEs li jħadmu inqas minn 10 persuni għal kumpaniji kbar li jħadmu aktar minn 500 persuna. Mill-istħarriġ riżulta li 85% tal-kumpaniji intervistati irrapportaw pressjoni ikbar għal żidiet fil-pagi f'dawn l-aħħar 3 snin. Filwaqt li 45% qalu li t-talbiet għal żidiet ġejjin mill-kategoriji kollha, l-iktar kategorija li qed timbotta għal żidiet id-dik ta' ħaddiema bħiliet u snajja. Mitluba jgħidu x'jaħsbu li qed iwasslu għal dawn it-talbiet, 57% qalu li din il-pressjoni qed issir minħabba skarsezza fis-suq tax-xogħol, 21% jattribwixxu t-talbiet għal żidiet minħabba iż-żieda fil-prezz tal-proprjetà u tal-kirjiet. 77% qed jistennew li s-sena d-dieħla jkun hemm żieda f'dak li huma labor costs li ma jinkludux biss pagi. L-istess labor costs li għal 74% ta' dawk li wieġbu jaffettwaw direttament il-kompetittività tal-kumpaniji. 62% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ qarrew li qed jesperjenzaw turnover bla preċedent fir-riżorsi umani. 18% jattribwixxu t-telf ta' staff għal kompetizzjoni min-naħa tas-settur pubbliku bil-ħaddiema jitilqulhom biex imorru jaħdmu mal-gvern. F'livelli ogħla bħal dawk tekniċi u maniġerjali, il-kumpaniji qed jitilfu ħaddiema għal karigi f'positions of trust li ma jkunux marbuta mal-iskali tas-servizz pubbliku. Mill-istħarriġ jirriżulta l-aktar żewġ settur li qed jitilfu impjegati huma l-manifattura u l-industrija tal-ospitalità. Mhux biss qed jintilfu għal kumpaniji kompetituri fl-istess settur, imma ħafna ħaddiema qed iħallu għal kollox dawn is-setturi. Dan kollu qed iwassal għal influss akbar ta' ħaddiema barranin. Filwaqt li l-maġġoranza tal-ħaddiema sa issa għadhom minn Stati membri tal-Unjoni Ewropea, id-differenza bejn ħaddiema mill-Unjoni Ewropea u minn pajjiżi terzi qed tonqos brata maġla u Identity Malta qed totor taħt il-pis ta' numru kbir ta' applikazzjonijiet minn dawn il-ħaddiema barranin. L-MEA tajt li fil-waqt li fit-terminu qasir l-importazzjoni tal-ħaddiema barranin tista' solvi l-problema ta' nuqqas ta' ħaddiema, minnu nnifsu dan qed joħloq sfidi demografiċi kbar li sa issa mhux qed jiġu indirizzati. Fosthom strateġija demografika nazzjonali biex it-tkabbir ekonomiku ikun ibbażat fuq aktar produzzjoni ras għal ras billi tkabbir bżieda fil-popolazzjoni ta' nies jaħdmu.